Mela, is-soluzzjoni fejn qed fittixa. Niltaqgħu ma' ħafna nies illi jgħidulna pereżempju jiena meta nkun għajjien jew għajjiena nieħu iktar kafè ħalli tġib l-enerġija. Hemm min jgħidlek pereżempju illi meta nkun anzjuż nifex fi ċikkulata. Issa, normalment dawn l-affarijiet nista' nifhem da illi jkunu metodi ta' kif inti isek taħrab minn dik is-sitwazzjoni issib dak li jgħidulu short term fix illi tajt isma' jiena tal-qasal issa qed inħossni aħjar. Issa. Fil-verità però bat meta dik il-fażi tkun għaddiet li jkun ideali li wara tajt isma' imma jiena kif nista' nipprevjeni li dan jerġa' jiġrili. Mela jekk pereżempju jien qed inħossni għajjien ta' spiss. Number 1, niċċekkja. Qiegħed norqod biżejjed bil-lejl, qiegħed norqod bejn dawk is-7 u 9 sigħat, forsi dik hija problema. Normalment għall-ewwel risposta qisu ħafna nies jgħidu da bej wieħed u ieħor ifhimni nqum tajjeb fil-għodu, ma mal-ġurnata nibda nħossni vera batuta, nibda nħossni vera għajjiena. U nabertu dak ikun normalment każ illi mhux qed niċċaqalqu biżejjed. Se jaħlu exercise, se jaħlu sport, se jaħlu li trid, jista' jkun li mhux qed tiċċaqlaq biżejjed, allura inti bil-ħin qiegħda tkun iktar debboli, għajjiena u literalment kważi taħseb biss fis-sodda kif ħad toqgħod relax kif jgħidu u kif iġri jsir il-ħin biex norqod. Tajjeb. Xi ħaġa oħra komuni wkoll jgħidu li pereżempju għax jiena insib ruħi bil-ġuħ ħafna. Kif nista' darba oħra flok ma ninfaqa u niffanga dik naħsbilha minn qabel. Qabel xejn huwa ġuħ jew huwa aptit. Dik dejjem staqsija kif ħadd tkun taf għal min ma jħobbx jara l-videos jew ma tantx rom qabel. Ħantikom dan il-parir żgħir ta' malajr. Illi jekk inti ħatmur tagħmel xi ħaġa oħra u ħatinsa li kont se tiekol, normalment dak fil-verità ma kienx ikun ġuħ mela, ma kien ikun ġas taqtit, jew nervi, jew stress żejjed u rid li inti taħrab mis-sitwazzjoni. Imma jekk mur tagħmel xi ħaġa oħra, żaqek baqgħet gerger, bqajt ossok isek li għandek bżonn tiekol dak jista' jkun li wasal iż-żmien illi tiekol. U kif ħadd tipprevjeni milli inti tiffanga fl-ewwel ħaġa li ssib, billi naturalment ikollok l-ikel preparat diġà. Għax inti taf xejn missek tiekol, x'suppost li ħadd tiekol, eċetera, eċetera, eċetera. Jekk imur niftħu dak il-kabord jew dak il-friġġ u l-ewwel ħaġa naraw nikluha, speċjalment sabu jekk ikunu bil-wifqa, iċ-ċans huwa illi bidejna stess niklu ħaġa u bl-oħra qed nażlu x'se niklu ta' warajha. Mela, illum nixtieqkom taħsbu fuq di, jiena l-affarijiet li kienu ddejquni f'ħajti. Kif nista' nipprevjeni milli jibqgħu jsiruli? Mela, flok ma jiena nirreakti dak il-ħin, flok ma ngħid ħara ġilġuħ, cool, kemm Alla ħalaq, jew ġiet lejja kafe wara kafe, le, se nagħmel minn qabel biex nara dawn l-affarijiet ma jibqgħux isiru. U normalment, jekk ħadd tagħmlu dawn il-ftit affarijiet żgħar, ħadd tipprevjenhom dawn l-affarijiet. Number 1, araw li qed toqgħodu biżejjed. Number 2, araw li qed titrenjaw b'mod regolari. Number 3, araw illi għandkom l-ikel preparat minn qabel. Da jista' jkun kemm ikel u kemm drinks, jekk tajt isma' pereżempju għandi laċċ u sibt fl-xkun soft drinks għat-tfal, soft drinks għat-tfal ħadmur, jekk minn naħa l-oħra għandek available l-ilma, forsi xi tejjiet xi herbal teas. U min jafni jaf kemm anke jiena ħobb id-decaf coffee, illi daw bażikament sabu li anke jgħin jaqta' aptit żejjed u ġuħ żejjed mingħajr ma jistressjak kif tagħmel kafejna. Mela dawk l-affarijiet jekk ħadd tibdew tagħmluhom, tistgħu tibdew tipprevjenu fost forsi l-iktar issues komuni li għandna aħna li kunu rridu nitilfu x-xaħam u nittownjaw. Niltaqgħu m'għandhomux.